11 ta' Novembru San Martin ta' Tours. Isqof għex bejn is-snin 316 u 397. San Martin twieled minn ġenituri pagani f'Sabarja, l-Ungerija, fejn missieru li kien uffiċjal fl-Armata Rumana kien stazzjonat. Ftit wara missieru ġie trasferit f'Pavia l-Italja. Ta' 15-il sena daħal fl-Armata Rumana u xi sentejn wara intbagħat f'Amiens, Franza. Hawn iltaqa' ma' wieħed fqir li kien qed iterter bil-bart. Ġiet ħniena minnu, qabad il-mantal li kellu fuqu, qasmu fit-tnejn u taħ biċċa. Bil-lejl kellu viżjoni li dak il-fqir kien Ġesu stess. M'għaddiex żmien twil meta ħalla l-armata u tammet. Wara mar Poitiers fejn ġie ordnat saċerdot minn San Ilarju li kien isqof ta' Poitiers. San Martin talab lill-isqof biex jagħtih biċċa art biex hemm ikun jista' jgħix fis-solitudni. Aw bdew jingħaqdu miegħu xi eremiti oħrajn u bil-mod bena dak li kellu jkun l-ewwel monasteru ta' Franza, Ċolingue, li malajr iffjorixxa. Meta miet San Ilarju, in-nies biħċarhom marru għal San Martin, ġabuh u għamluh isqof tagħhom fis-sena 371. Bħala isqof baqa' jgħix ħajja umli u sempliċi, iżda kien sod ħafna kontra l-eretiċi, għalkemm flimkien ma' San Ambroġ kien kontra l-eretiċi li jiġu kundannati għal mewt. Huwa miet fit-8 ta' Novembru tas-sena 397 fl-età ta' 81 sena. San Martin huwa l-ewwel qaddis fil-Knisja tal-Punent li ġie pubblikament ivvenerat qaddis għalkemm ma kienx miet martri. Difnuh f'Tours fi Franza hemm madwar 4000 knisja imsemmijin għalih. Il-kelma kappella ġejja mill-Latin kappella u din iġejja mill-Franċiż chapelle. Jgħidu li l-oratorju fejn kienet meqjuma il-kappa bil-Franċiż cape li San Martin qasam mal-fqir iterter bil-bart beda jissejjaħ kapell. Dan li ġej huwa qari mill-littri ta' Sulpizzju Severu dwar Martin fqir u umli. Martin kien jaf ħafna minn qabel jum il-mewt tiegħu u meta wasal qal lil-ħutu li dan il-jum kien ħafna fil-qrib. Ġara li kellu jmur iżur id-dijoċesi ta' Cannes minħabba il-firda li kien hemm fost il-kleru, għalkemm kien jaf li kien wasal fit-tmiem ħajtu. Xtaq iġib il-paċi fosthom u ma beżax jagħmel il-vjaġġ, qis li jkun tmiem tas-sew sabiħ għal ħajja tiegħu ta' tiba kieku kellu jħalli l-Knisja fil-għena tas-slim. Wara li qgħad ftit ta' żmien f'dak ir-raħal, jew aħjar f'dik il-Knisja fejn kien mar u rnexxielu jġib il-paċi bejn il-kleru ta' hemm, meta beda jaħseb biex jerġa' lura lejn il-monasteru, ħass tonqoslu s-saħħa ta' ġismu. Sejjaħ lil-ħutu u qalilhom li kien wasal biex imut. In-niket u l-biki ħakimhom il-koll u bleħen wieħed imbikkija bdew jgħidulu: "Għaliex missier se tħallina? Għaliex se titlaqna waħedna fin-niket tagħna? Ara, il-pub ħattafa se jaqbżu fuq il-merħla tiegħek. Jekk ir-raj ikun midrub, min se jeħlisna mill-qilla tagħhom? Nafu li inti tixtieq lil Kristu, imma l-premju tiegħek hu fi żgur u ma titilfux jekk tiddawwar biex tiksbu. Ikollok mela ħniena minna l-koll li se tħalli waħedna." Imqanqal minn dan il-biki li ġelu jadirhom kif dejjem għamel tul ħajtu kollha b'modrija ġejja mill-fond tal-ħnina ta' Alla u wkoll beda jibki. Hekk għalulna u dawwar wiċċu lejn Alla u għall-kliem ta' ħutu imbikkija wieġeb biss b'dan il-kliem: "Mulej,
Jekk il-poplu tiegħek qatt għandu bżonn is-servizz tiegħi, jien ma nwarrabx mit-toqol tax-xogħol. Ir-rida tiegħek tkun magħmula u jien niġġieled it-taqbida tajba. Madankollu, jekk inti tridni nkompli niġġieled fuq quddiem biex niddefendi l-kamp tiegħek, ma nitolbok qatt li niġi skużat waqt li saħħti tippermettili. Jien inkompli nagħmel ix-xogħol li fdajtli. Wara li inti tkompli tikkmanda, waqt li inti tkompli tikkmanda, jien nibqa' niġġieled taħt il-palju tiegħek. Raġel li jagħġbek, lanket mix-xogħol, lanqas reġa' lura quddiem il-mewt. Ma nġibitx la lejn naħa u lanqas lejn l-oħra, ma beżax mill-mewt, għalkemm ma ċaħadx li jibqa' jgħix. Għajnejh u jdejh il-ħin kollu merfuqa lejn is-sema. Ma kienx iħalli l-ispirtu qawwi tiegħu jieda mit-talb lill-qassisin li kienu madwaru meta staqsewh irridhomx idawruh biex itaffulu l-uġigħ weġibhom. Ħalluni ħuti inħares lejn is-sema u mhux lejn l-art, biex ruħi tkun tħares lejn Alla meta tasal biex titlaq. Kif qal dan, ra x-xitan ma' ġenbu, x'qed tagħmel hawn qallu, bima kollok dmija, xejn ma ssib fija minn tiegħek ja mejjed ħaj, jinsejjer fi ħdan Abram. Kif qal dan il-kliem, ruħu ittajret lejn is-sema. Martin kollu ferħan intlaqa fi ħdan Abram. Martin fqir u umli daħal għani fis-sema. San Martin ta' Tur kien imwieled fi ħdan il-paganiżmu, imma minn xkunitu kien magħżul bħala prinċep tal-Knisja, bħala isqof ta' Tur. Ħafna erwieħ nidmu u nħelsu mill-qawwa tal-ispirti ħżiena bil-ħila tat-talb, tat-tpattija u l-barkiet. Il-karità, it-talb u s-salvazzjoni tal-erwieħ fdati fidejh kienu it-tliet virtujiet li jiddominaw bisħieħ il-ħajja ta' San Martin. Wara kollox dawn huma il-pedamenti tal-qudusija fil-ħajja ta' kull Nisrani. U inti, fiex int fil-karità? Qed tagħti minn dak li għandek u minnek innifsek f'servizz għal min jeħtieġ? It-talb huwa l-prijorità f'ħajtek? Twarreb affarijiet inqas importanti biex tagħmel ħin għat-talb tiegħek ta' kuljum? Min barra bit-talb, kif qed tgħin biex issalva aktar erwieħ, mod speċjali dawk lil mulejtak f'ħajtek? Qed tagħti eżempju tajjeb, xi kelma ta' ġid, jew tagħmel atti ta' ħniena li jirriflettu l-imħabba ta' Alla li hemm ġewwa fik? Talba. O San Martin, li qsamt il-man tiegħek biex tlibbes lil mulej tagħna li der f'sura ta' tallab. B'umiltà nitolbuk tidħol għalina quddiem Sidna Ġesu Kristu u tagħtina l-għajnuna biex ikun jissoqilna il-grazzja u l-modrija tal-Ispirtu Santu li jreġġana mid-dlam għad-dawl fis-saltna eterna tiegħu. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.